Id-deputati tal-Partit Nazzjonalista ma jafux jekk hux se jippubblikaw id-dokumenta qabel il-budget jew le. Dan wara l-istaqsejnihom jekk il-Partit Nazzjonalista hux se jkompli ma' snin passati ta' inkwiet brabta mal-pre-budget document fejn kien joħroġ mimli żbalji jew saħansitra ma joħroġ qatt. Iżda dwar dan jidher li hemm konfużjoni sħiħa hekk kif id-deputat Nazzjonalista Stephen Spiteri ammetta magħna li s'issa qed jitħalla fil-għama. Nsellim lek onorevoli, din is-sena l-Partit Nazzjonalista ħajkun qed joħroġ pre-budget document. Ma nistax inwieġbek, għadni ma nafx. Min-naħa tiegħu Mario De Marco ddistakka ruħu għal kollox u f'botta ċara lejn it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista fakkar li meta kien hu kelli mal-finanzi dejjem ħareġ pre-budget document. Jiena kont rixt pre-budget document għal-lum tas-snin. Sa dan it-tant id-deputati nazzjonalisti Rajin Kallusu u Ġenis Ketkuti għalunna biex nistennew, anke jekk il-budget tas-sena li ġejja se jiġi preżentat nhar it-tnejn. Nsellim lek onorevoli, il-Partit Nazzjonalista dis-sena ħajkun qed joħroġ pre-budget document. Issa stennew tkunu tafu. Ħadd tkunu qed toħorġu pre-budget document din is-sena. Issa stennew taraw jkollok ir-risposta. Ma tantx tista' nistenna x'il-ġimgħa d-dieħla ħajkun da. Allura ma tantx fadallek veru x'tistenna. Fil-waqt li d-deputat Justin Schembri sqar li din mhix kwistjoni li tinteressa lil dan l-istazzjon. Tika mhijiex xi ħaġa li għandu jinteressa lil One News. Kien hemm ukoll deputati oħrajn li deru viżibilment skomdi u għalunna li bħalissa għadha għaddejja diskussjoni interna. Yves Borg Bonello min-naħa tagħha għażlet li tevita l-mistoqsija. Għalita din diskussjoni ta' f'naffarijiet li ħan noħorġu fil-budget. Din is-sena l-Partit Nazzjonalista ħajkun qed joħroġ pre-budget document. Inti elett Aħna llum għandna grupp parlamentari u s-suġġett ovvjament ħajkun dwar il-budget. Grazzi. Nsellim lek onorevoli, din is-sena il-Partit Nazzjonalista ħajkun qed joħroġ pre-budget document. Inti eletta mill-poplu, ħadkun qed toħroġ pre-budget document. Din il-kwistjoni saret tawġieħ ta' ras għall-Partit Nazzjonalista li għal dawn l-aħħar sentejn ma ppreżentax pre-budget document. Is-sena li għaddiet il-verżjoni tiegħu tal-pre-budget document kienet żvelata mill-Partit Laburista wara li prova jżomma mistura. Skont l-esperti li kienu ġew ikkonsultati minnu stess, id-dokument kien mimli żbalji bażiċi u proposti bla sustanza, tant li f'kummenti tagħhom qalu li needs more work u needs more beef. Fl-2023 flok pre-budget document, il-PN kien nida viżjoni b'4 slides biss fil-waqt li fl-2022 ħareġ dokument ieħor mimli żbalji li wkoll ġie skreditat mill-medja indipendenti. Quddiem dawn il-fatti d-deputata Claudette Buttigieg għażlet li tmeri s-sewwa magħruf u qalet li l-PN m'għandux għal xiex joħroġ pre-budget document. Il-gvern joħroġ pre-budget document. Madanakollu fost dan kollu għal kap de facto nazzjonalista Carola Aquilina jidher li l-kwistjoni mhix importanti, tant li tagħna l-barka tiegħu. Nsellim lek onorevoli, ħadd tkunu qed toħorġu pre-budget document din is-sena. Onorevoli, mistoqsijek ma importax ħadd tkunu qed toħorġu pre-budget document din is-sena. Daqshekk diffiċli biex tirrispondi. Kun imbierek.